Il-Prim Ministru Robert Abela qal li r-rata ta' tilqim f'pajjiżna qed tħalli l-frottek kif dawk imlaqma mhux jiġu infettati. Dr. Abela qal dan waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn fiha tħabbru numru ta' miżuri ġodda biex tiġi ikkontrollata l-mxija. Fil-fatt spjega li l-awtoritajiet tas-saħħa nnotaw kif naqsu r-rati ta' infezzjonijiet u anke l-bżonn ta' kura fl-isptar fost nies imlaqma għal COVID-19. Fid-diskors tiegħu id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern qal li l-awtoritajiet qed jaraw li żieda fil-każijiet ġiet mill-varjant tar-Renju Unit u qal kif il-miżuri bilanċjati mħabbra huma propju biex jindirizzaw dan. Ħabbar ukoll kif l-isptar Mater Dei ħajkun wieħed mill-ewwel isptarijiet fid-dinja li se jkollu testijiet ġodda li jintraċċaw il-varjanti l-ġodda. Nista' nħabbar ukoll illi minn din il-ġimgħa u aħna ħankunu wieħed mill-ewwel isptarijiet fid-dinja li qed nagħmluha di, ħankunu ġibna kits tal-PCR tat-testing li jsiru wara swabbing apposta ġewwa pajjiżna illi mhux biss ħajkun jista' jgħid persuna hux pożittiva jew le, imma hux pożittiva bliema varjant. Jiġifieri minn probabbilment nibdew nużawhom minn tmiem din il-ġimgħa ħankunu nistgħu ngħidu in real time kemm minn dawk il-pazjenti li huma pożittivi huma bil-varjant jew le. Dwar il-varjant Ingliż is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci appellat sabiex kulħadd jibqa' jobdi d-direttivi dan hekk kif dan jiġi trasmess brata ta' 70% aktar maġla tal-COVID-19 oriġinali. Qegħdin f'sitwazzjoni fejn għandna varjant li qiegħed jinferex malajr. Nafu li dan il-varjant għandu 70% iktar transmissibility mill-virus li ieħor tal-COVID li mhuwiex il-varjant. U allura rridu nkunu diligenti ħafna iktar issa. Għalhekk kellna nsaħħu l-miżuri u għalhekk qegħdin inkomplu nappellaw lin-nies biex ikunu diligenti iktar, nkunu responsabbli iktar. Kull wieħed u waħda minna naraw aħna x'nistgħu nagħmlu biex aħna nkunu qegħdin nagħtu kontribut għal kontroll ta' din il-pandemija. Dwar il-miżura li permezz tagħha se jitwaqqaf kwalunkwe sport li jinvolvi kuntatt fiżiku lil dawk ta' taħt is-16-il sena, il-Professur Gauci spjegat li din il-miżura daħlet fis-seħħ sabiex jiġi evitat li każijiet li nqabdu pożittivi waqt li sport ikkonċernat jiġu trasmessi fl-iskejjel.